Arraba darba f tħabbar roħs fil prezzijiet tal-medicini. Din id-darba ser jorħsu 14 il-medicina. ir roħ si varja min 5% sa 25%. Detalji dwar dan ta'tom il-Ministru għadritti tal-Konsumatur Helena Dalli waqt zjara fl imħazen tal-Kumpanija Ejeman John, distributuri u importaturi tal-medicina. Mill-lista ta' medicini jispikka roħ sostanzjali f'medicini bħal l-Aktonel Plus, li ser torħos bi 11 euro u 62 centizmu. Din il-medicina tittieħed minn persuni illi jbatu min uġieħ fl-Adam. Hemm medicini oħra li jeħduhom il-pazjenti bil-problemi fl-Adam u li ser ikunu edin jorħsu. Fostom Aktonel One a Week li l-prezz tagħha ser jinżel bi kważi 7 euro u Bon Viva, illi ser tara roħ ta' aktar minn 9 euro. Il-medicina zenika li li minn persuni bi problemi tal-obezita ser torħos bi 13 euro u 45 centezmu. Il-roħs flasher medicini loħra ser itaffi il-pis finanzjarju ta' pazjenti li soffru minn emigranja, diabete u depressjoni. Em kazi fejn il-roħs diġa daħal fissieh fil waqt il-joħrajn ser jitħlu seħ bejn april u meju. Il-ministru Helena Dalli fissret il-li rroħs li ser jitħabbar minn żmien għal-zmin uwa rizultat tal ħidma tal awtorità tal-Medicini il-li ser sokta fil-ġajjeni. U fil-fat waqqafna intelligence unit fil-autorità tal-Medicina il-li b'i xol taħħawa il-li kunem dan il-moniteraċ il-ħin kollu għaddej għalli naraw fejn nistaw inkomplu inraħsu u dejem ninkludu prodotti u Medicini differenti.